Adina, tizeya. Hello. U l-lum ħanamlu banana strawberry muffins. L-ingredienti tal-ħum ma vera faċli. Dawn huma żewġ tit-tfal li ta' kuljum qed jaqsmu riċetta man-nies biex mhux biss iservu tawens għal dawk li qed jarawhom, iżda anki huma jżommu ruhom okkupati fi żmien li qed jibqgħu id-dar minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Zajra ta' 9 snin u Zeja ta' 5 snin ilhom xar id-dar wara li jalqu l-iskejjel u issa apparti x-xogħol tal-iskola qed jaqsmu l-ħin tajjeb biex iħejju ikla bnina. Migaletini u kejkiet tal-frott għal-qassatat bis-salamun. Dawn iċ-kejknin ħadu l-kmant tal-kċina. Belli, jow t-sugar tal-ċokolata bajza, għamilna sugar, tlita bajz, zejt u banana. Iż-żewġ tibniet qalu li riċetti ntlaqgħu tajjeb u qegħdin jirċievu diversi kummenti pożittivi dwar dak li qegħdin jagħmlu. Omm Żajra u Żeja, Vanessa Ketkuti, qalet li qabel ma kinux jisibu ċans isajru ħlif tmiem il-ġimgħa jew fil-vaganzi. Tlejtu ħaj iktar maġla anke ma bejn skola bejn extra activities dejjem ikunu on the go. Allora bħalissa nippruvaw li filgħodu lew nippruvaw jagħmlu naqra xogħol tal-iskola. Għat għor indaħu naqra t-sjir, indaħu naqra minn kolli, ġivir l-pruqaw, il-ħin, tutulaf kif nistaw. Mana, Żajra u Żeja għamlu appell lin-nies fil-waqt li sellew għal-qrabatom li ilhom ma jaraw minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Biex jibqgħu id-dar, u joħorġu nis, joħorġu Skola biex jibqgħu sejf u stejjin. Bye! Nrakom darba oħra! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.